Użan nafsib, tal-level tal-Spiritu Santu għamen. Nessaw mulej ta' mixja tal-għamija, mixjani, tal-għunna, t-istudina, niflu għama mxin. T-istudina mulej narfu li maħna, jgħamna, maħni xuħilna, t-mixja, u t-dikla. Li maħna komunità sħiħa li maħħu maħna partiċipaw, u li maħħu maħna kol ħaġa wahda. Li huma ħaġa waħda mill. Imma wkoll li anke nafu li inti issa dejjem hemm magħna. Nkun fejn nkun, il-preżenza tiegħek hija preżenza reali. U allura għalilna mulejn naraw din il-preżenza b'mod li narfuha, li ngħixuha, li nirrelataw magħha, li nesperjenzawha. U li nħalluha trasformata. Grazie. Għantawa fil-talbu biex il-ħar jitħol jitħol għal-ħad. Imma s-setelja f'tile f'dew Ekku, l-lum għet nara ġenisti ġew l-lum għal-għal. Allora, l-lum staqt nikkonkludi affarijiet magħrufin ma' xadna t-nejn ta' mhux għax bil-fors xadna ferx xadna ta' jekk ġejtiku. Imma jisol konklużjoni fil-realtà nikkonkludu, nibnu nikkonkludu. Nibnu sew fuq dak li għadna fil-jumejn kemm l-ewwel ġurnata, allura forsi ħaġa żgħira puntek marbuta magħha, u kemm anke l-bira ta' esperjenza tkellimna fuq il-preżenza. Allura nibdew fil-realtà dan il-mod xadna mit-tnejn konna nitkellmu dwar li Ġesu huwa dak li kabbar il-mejda għas-sempliċi raġuni ma ħalla l-ħaq esklus. Għall-inqas din tidher ċara mill-mod u għex mal-bnedmin. Ma min kien, ma min tħallat, ma min kien, eccetera. U allura dik xi ħaġa li l-għandha tgħidilna ħafna. Għaliex mhux għal xejn li l-erba' Vanġeli li għandna, Ġesu kważi kontinwament għaddejn dik l-oħra jitkellem fuq kliet, u jitkellem fuq tiġijiet, jitkellem fuq it-tiġ tas-salta, eccetera. Ġifieri kien kontinwament idur ma' dan il-punt. Dan il-punt huwa ċentrali u prinċipali huwa rikorrenti ħafna fil-Vanġeli. U ma tiġri hekk mhux għal xejn, jiġri għaliex tista' naqsek. Ta' forsi tajt tistgħu tikkonkludu tajt jew tagħmel dak minn Ġesu. Mhux tara fejn. Hekk qasam fuq il-diskop imma allura nikna. Però Żgur u li Ġesu bil-ftit li għandna ovvjament, ftit li hemm fuq. Jidher li għandna taħdita sħiħa ta' ma' min jiekol u kif jiekol u x'jgħid waqt ikel. Hemm xi ħaġa li tgħaddi lilna sa kont tkellna anke dwar l-Ewkaristija bħala Ewkaristija wkoll. Hemm xi ħaġa li trid tgħaddi lilna żgur marbuta ma' dan il-misteru ma tsejjaħlu hekk. Ma dan il-misteru illi il-misteru tixxerja l-ikel. Ma dan il-misteru li tixxerja l-ikel u tixxerja l-mejda komuni. Hemm xi ħaġa marbuta ma' din li qed isseħħ fuq livelli differenti. L-ewwel hemm l-idea partikolari u ħadija illi inti taqsam l-istess tiftakar fl-ewwel ġurnata tkellimna għal meta inti tagħżel ma' mill-ieħor teskludi xi oħrajn. U għedna wkoll imma illi meta inti tiekol ma' ċerta nies
tagħmel jew tażel li kien partikolari ma' nies minn oħrajn. Ma tibgħux l-istess waqt ma' kulħadd. U allura imma fuq din il-mejda hemm l-istess tajjeb li nenfasizzaw jew kif nirrealizzaw nħarsu li hemm il-mod. Għaliex hemm din l-idea ta' l-ikla hija l-istess għal kulħadd. Il-kwalità ta' ikel huwa l-istess u minnu fuq il-mejda u minnu mistieden għall-ikla. Kulħadd ser jiekol l-istess ħaġa ta' min jiġi din il-mejda. U f'din il-mejda kulħadd ser jipparteċipa b'mod sħiħ bl-istess mod ma l-istess kwalità ta' ikel. Imbagħad hemm ukoll is-simbolu tal-mejda nifisha li mejda nifisha fejn toqgħod mal-mejda kif il-mejda hija mħejjija jew minnu mistieden mal-mejda. Hemm l-istess ħaġa li kellu l-mejda flimkien isiru s-simbolu għalija, is-simbolu ta' kif skont Kristu jara din id-dinja soċjali. F'jarana kif suppost jimmaġinana lilna l-bnedmin ngħixu. Ngħixu flimkien il-daqs. Il-daqs. It-titli ta' wara ismu. U ma nafx it-tul tiegħek. Il-tur tijak, u l-qosor tijak, u l-ħsuna tijak, il-qurija tijak, ma ta' l-ebda differenza biex ma semmix ħafna affarijiet oħrajn. Ma ta' l-ebda ħasemmi ħafna rikija. Ma ta' l-ebda differenza ta' minnu differenti, minnu aħjar minn ħas. Ebda differenza. Waħda mill-ikbar topics li Ġesu għandu, u jista' jkun xi darba jurila biss, huwa proprju dan li għal Ġesu kollha l-istess. Kollha l-istess. Għas il-kwantità, n-numru u l-kwalità tad-dub tiegħek. U l-kwalità u n-numru tad-dub tiegħek jista' jkun iktar tiegħek. Ma jagħmilna differenza fl-għajnejn ta' Alla, imma għas ovvjament differenti kif inħarsu lejn xulxin. Qasdi m'għandu tagħmilna differenza. Il-kwalità tal-dub tiegħek ma tagħmilekx differenti minni, mhux vera. Mhux bil-mod fejn Alla jara, mhux bil-mod fejn ridna aħna naħarsu u naraw lejn xulxin. Anka b'dan il-mod. U allura din l-ikla ta' din il-mejda Ġesu jħares lejha b'mod li jgħid jien hekk nixtieqkom tkunu. Il-koll flimkien ħaġa waħda din hija d-dinja fuq, din hija d-dinja ta' Kristu. Li aħna l-koll ħaġa waħda ndaqs nagħmlu l-istess xejn. L-aħħar ikla Ġesu tagħmel dik l-ikla proprju hemmhekk, għamel ikla ta' ħbiberija profonda, mal-ħbib tiegħu fuq din il-mejda, ma dawk li kienu propri jisob bħala l-aktar qribu. Kien hemm ħafna ħbiberija sabiħa marbuta ma' dan-nies. Kienet fuq livell ta' ħbiberija, kien fuq livell ta' komunità, ta' nies li jagħmlu xulxin. Dik minn fejn jiena semmejt diġà matul forsi l-ewwel ġurnati li kif evolviet biex saret ikkela tal-ħobsu l-bit illi saret ritualizzata ħafna iktar nisebx minn għandna bil-niklu, skur, ma tifhimha, ritualizzata b'mod qawwa ħafna. Illi ma bejn nitkellmu minnha li minna ħossuna bil-maqlub ta' dak li nistgħu, minna ħossuna l-ewwel għandek tħossu obbligat tattendi. Obbligat daħħalna dal-istess qawwi ta' obbligu. ħaġa ħażina. Imma il-bidlet, il-film ma jibqax istess, ma din ngħidlek, tiġi bil-fors xi kellek kun il-fern, ma tiġi ħadd. Jekk ippreżenta ħielek dak il-mod, u preżentajlek ukoll messaġġ il-wasal. Jekk inti ma tiġix il-ħadd, m'intix tajba biżżejjed biex tidħol il-ġenna. Għaliex hekk l-obbligu, u inti tobni l-obbligu. Meta
Bil-mod il-obligu m'hemmx iktar sens ta' ħvelja. M'hemmx iktar sens ta' intimità fuq dan il-livell. Jiddilet ħafna sens qawwi tal-mod ta' kif jiena binqas inħares lejn il-mod kif Ġesu jippreżenta jew qed jagħmel din dikla. U l-ewwel diċipli nfehmuha li kienet speċjali kif jinġabru fil-kien bil-mod li jesprimu r-realtà u r-relazzjoni bejnietom. L-ewwel Sara kienu jiltaqgħu għaliex hemm xi ħaġa komuni u jieħdu jkunu fil-kien u jirrelataw ma' xulxin u jibdu relazzjoni sabiħa. Kienet ukoll ovvjament inkila ta' tifkira, għax suqal nagħmlu dan tifkira, memorja, u l-kelma memorja fisser tu remember, tisser li nizgħodha ta' ħafna sens, fisser li tarġa' ġib preżenti. Tarġa' ġib preżenti dak li Ġesu għamel, imma mhux biss magħna li qegħdin nagħmlu l-qiegħda niklu, imma ma' soċjetà ġenerali li issa nispjegata aħjar. Dedikla bismieħ bidu, dedikla tal-komunità saret xi ftit ma nsabek li nitkellem sen. Dedikla tal-komunità ma jgħidx xejn. Dedikla tal-komunità Dedikla tal-komunità saret xi ftit ritwal sigriet, partikolarment meta kien hemm il-problema ta' persekuzzjoni. Mal-persekuzzjoni il-nisar daħlu fil-moħbi. U allura dedikla kienet issir ħafna fil-moħbi. Kien hemm dan il-fattur li għamel għal xejn differenti fi żmien il-persekuzzjoni. U allura kienet ikla li tiddefinixxi infiniti Israel. Taqsam il-ħobs, ħamorru naqsam il-ħobs, mela kien Israel. Kienet tiddefinixxi b'xi mod il-komunità li tinġabar, kienet tiddefinixxi lilha nnifisha u tingħaqad ħafna flimkien b'dan il-mod. Probabbli ħafna nies anke b'dak iż-żmien ma kinux lesti għal dak illi din l-ikla kienet qed titlob. Tiftakru l-parteċipazzjoni li aħna tkellimna fuqha l-bira. Qed titlob minnek xi ħaġa kbira, titlob minnek mewta. Qed titlob minnek li tidħol hawn ġew tiekol u ma tarġax tibqa' l-istess. Ma toħroġx minn din l-ikla bl-istess mod kif ħalt. Allura qed titlob minnek ħafna. U ħafna nies ma kinux lesti, propju lesti, biex għal dak din li qed titlob fil-messaġġ tagħha ta' solidarjetà mal-tbatija ta' Ġesu b'dak il-mod mal-tbatija u mal-qawmien fl-istess ħin. Aħna fil-qudisa dwar konsekrazzjoni, is-saċerdot dejjem jgħid dan hu l-misteru tal-fidi. ċentru tal-misteru tal-fidi tagħna. Il-misteru tal-fidi tagħna hu li hemm tbatija u hemm il-qawmien. Dejjem preżenti flimkien fl-istess post. Jien waqt li għaddejjem il-badina, il-nisrani wara kapaċi jara diġà il-qawmien fiha. Anke l-badija tkisret dal-ewwel ġelbu dejjem fuq ir-radju u Kristi saqsitni ma tleħtar mhux faċli ta' tifhim b'dan mod mhux faċli, ma tkun għandek x'imkien u tbagħad daqshekk. M'intix se tara l-qawmien, m'intix se tara daw, ma permezz ddum. Mhux qed ngħidlek li qed ngħidlek qed tara ħin tal-badija. Imma n-nisrani huwa dak illi kapaċi jifhem fir-realtà ta' dak li għamel Ġesu qabilna, li kapaċi jifhem illi diġà hemm tama u tama qawwija tar-riżultat ta' wara l-badija li hija l-qawmien. Anzi, kull badija lilek ma tħallikx l-istess kif kont. Jiġifieri wara li tgħaddi bil-mixja tal-tbatija u l-tbatija tkun tbatija vera ta' uġigħ, tbatija vera ta' isfrak u ta' tbatija vera ta' teħta qalb ħafna drabi wkoll. Imma minkejja li għaddej minn dik il-tbatija, inti għadek tama illi se tkun ħafna aħjar wara
milli kieku għandu ġid il-batija fuqek. You get the point? Ġifieri, jiena dejjem l-istorja diffiċli. Jiena Caroline sa nitkellem fuq dan it-tifel li weġġa' l-familja tiegħu jitolhom u nanna fuq dan Santa Rodu. Ovvja, dan tifel se jkisser kompletament. Ħallu ma tantx li kapaċi jew irid jkisser. Imma għadu ma jibqax jirrealizza li magħha. Jien kif nista' ngħidu dan, il-qawmita hemm it-tama għalih fil-pożittivi. U ħriġna hemmhekk bil-moħħax. L-aħħar ħaġa fl-ħammur sjaħbih għabiribtu tlaqmija u għal fl-ħammur għal fwax ikon il-mur issa għalli taqli imma suq bil-mod. U straf ġaħt t-għali biex t-tkina u t-timur biex t-tkina. Imma dak il-mod li għal imma jiena naf, jiena ċert biex nafis. Illi jekk dan kapaċi jimxi ma' din l-istorja tiegħu, ma dak li għandna l-birra għandu ħajtu f'idejh jaqsam il-ħobs, għandu l-ħobs f'idejh, għandu ħajtu f'idejh. U taqsam il-ħobs, taf illi l-futur minħabba din l-esperjenza għandisa mhix se tkun l-istess. Imma se tkun aħjar. Dik hija t-tama illi l-Ewkaristija tistedinna mhux illi aħna ġejna hawnhekk biex aħna aħjar li nistgħu barra li ma jiġux l-quddies. Jew aħna hawnhekk biex aħna speċjali u Alla jgħinna jipproteġina minn ħafna affarijiet tal-oħrajn dejjem ħadd jipproteġina. Jiena il-funerali kelli ieħor dal-għodu wkoll ta' xi ħadd li kien ħafna minn familja ħafna tajba u bniedem feqa twajja. ċerta bil-kanzer, u jmutu ħafna nies bil-kanzer, u jmutu ħafna nies ħafna fejn oħrajn. X'għamel Alla? Suppost jagħmel Alla? Suppost iħalli l-ħajja għaddejja. U jħalli l-ħajja għaddejja bil-preżenza tiegħu. Li inti ma titfaċċjah il-ħajja għaddejja, inti din il-ħajja se titrasformak, se tġibek aħjar, se tbidlek, se tkabrek. Serta tiktama illi ma kellekx u m'għandix minna din l-istorja. Biex tasal biex titkellem dal-mod, tidħol għandek biex tafija vera. Biex tasal titkellem dal-mod, tidħol għandek ġiġa biex kbira biex tagħmel. Ara tagħmel bejlis, m'hemmx problema, ma ċekkjaw għandna xejn. Imma dawn l-ewwel insani jgħixu ċekkjati fiha, jekk intix lest tagħmel il-mixja vera tal-dawta tiegħek. Li inti tiċċelebra u tesperjenza u ġeddida f'kull qudisa, f'kull Ewkaristija. Għaliex il-bira semmejtilkom il-qassi tagħhom dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom din il-newta tiegħi bħala saċerdot u tagħkom din il-letting go, il-telb kompletament minn jew il-mewta tal-ego tiegħi li nitlef ħajti. U meta ħajtek titlifha tfisser id-dur kollu li għandek tmoħħok kif tifekkara li għandek nifsek titfut biex hekk jgħix Kristu fik. Dik titlob mixja. Din titlob verament fidi sħiħa, fidi matura, mhux fidi infantili mill-aħna minn sena tagħna ta' 20 sena għandhom. Allura mhix daqshekk sempliċi illi tifhimha ma kienx daqshekk sempliċi tifhem fl-iskina, għasek tuħor mux sempliċi kif jgħamilu, u xuħut minnom u minna maħniex kapaċi verament nidħlu għal di solidarità ta' din il-patija maqluda ma ta' ġesu, il-patija tal-għammew tkun għawkien. Imma mbagħad meta l-affarijiet dew jiġu diffiċli ħaġa oħra, hemm il-għedbu bil-sistema u nagħmlu għamma differenti, għamil ħaqek u ma ħaqux ġi. Id-dinja, x'kan kien diffiċli, għala jistisna kważi x'el-bnija għal-bidu ħaqq jew ma ħaqqx li titħarren. Spiċċajna biex għamilnija fuq dan il-livell u bdejna niġġudikaw l-affarijiet moħħna kif jiena kapaċi nar niġġudikak. Minn tagħmel xejn, tagħmel hekk, għandek il-pożizzjoni, għandek il-idejat, allura tħaqqex ma ħaqqx, tiġi u ma tiġix. Meta aħna pubblikament interessat għan fil-qudisa kull-jum, meta għan fil-qudisa jgħu. Ġiwa l-qudisa
U qabel qarbin kollha kemm aħna ngħidu Mulej ma jistħoqniex. Tajdu għandhom miegħek Mulej ma jistħoqniex tidħol. Ma jistħoqniex din il-rat, ma jistħoqniex. Mbagħad żewġ sekondi jew żewġ minuti wara titla' hawnhekk għandek ikun inti jistħoqla ħafna iktar minn nistabbaħja. Jew nistabba ma qarebx. Jew minn nies oħrajn li inti ġiġa kapaċi tiġġudihom ta' dan il-livell. Quasi kontradizzjoni ta' liturġija, kontradizzjoni di liturġija, nagħmluh fil-Quddisa stess, ġennek ma jistħoqniex, imma fis-sostin naħdimti hawnhekk f'dan il-kultur għax jien jistħoqna, ma niġi fil-quddiem mhux il-fuq. Għalhekk insisti u nibqa' ninsisti illi anke jien saċerdot il-prinċipali il-ċelebrant prinċipali qed inqaddes midnek. X'qed inqaddes taqis? ħadd minn naqas il-Malti. Ħadd. Insew. Anke jekk għandhom wiċċ ieħor bħal ħafna oħrajn. Le, issew, aħna nqassu bid-nub tagħna nqassu. Ma għax kuljum jiġib xi mod nagħmel xaqa, kuljum xi mod jien naħdi xi ħaġa kolli xi qed kuljum kuljum issu xi ħaġa xejn. Kuljum proġett. Imma aħna ġejjin f'din ir-realtà ma jistħoqniex. Għalhekk hija grazzja. Gratis. Mhijiex dan mhux premju, Papa semmija kemm il-darba, mhuwiex premju għax inti tifla tajba. Tqalbina. Le, assolutament. Dan huwa sempliċement nafu ħaqniex, imma jiena fit-tentativi. Nafu li ma jħaqniex, imma jiena nafu jien trid nirparteċipa fiha għax dan hu l-mod ta' kif li titrasformani, tbiddilni totalment. Fl-Ewkaristija aħna ovvjament nafu illi l-Ġesu bħala preżenza ta' Ġesu. Nafu l-Ġesu innifsu fl-Ewkaristija. Imma għandna wkoll narfuh u nażluh bħala il-ġisem tiegħu u l-ġisem ta' dawk kollha li huma preżenti. L-Ewkaristija, fl-Ostia, preżenza. Il-preżenza jien niftakar għal tkun nara missieri Mr. Giuseppino. Niftakar ngħid lin-nies meta ġejna biex ngħidu ħaruf tal-neħi bid-dinja. Niftakar ngħid missieri biex niftakar l-Ewkaristija kollha kienet tintaw missieri niġi hawn. Għax aħna l-kol nisabu ħaġa waħda bħala l-ġisem ta' Kristu. Bila spiegatek il-differenza ta' s-seri bid-dinja. Il-ġisem reali, il-ġisem mistiku. Dak kien il-ġisem mistiku fil-metodoloġija tagħna sar ġisem reali, dak kien il-ġisem reali qabel sar ġisem mistiku. Għajdu li trid, kellem li ma trid, uża li ma kellem trid, aħna l-kol ħaġa waħda fi Kristu, aħna l-kol ninsabu hemm preżenti. Allura dik il-preżenza, nara l-preżenza ta' komunità sħiħa. Dik il-preżenza nara l-preżenza wkoll ta' kulħadd, ta' kulħadd. Ma teżistix l-Ewkaristija mingħajr il-komunità li ċelebrha. Għafma jeżistu għassisi li l-lum ma jifrħux u għandu f'Quddisa u l-mor fil-kappella il-Mulej Magħruf u jakkwa nerfaw il-Magħruf, nerfaw il-Mulej, il-Zuħajr, għor fejn għandu xogħol. X'sens? Fija, forsi ġiri tħallsa għal tal-Quddisa. X'sens? Fija. Ma fiex sens, assolutament. Allura, jien ma ċ-Quddisa ma ċelebrax, għan ċelebraw Quddisa ma ċ-Quddisa. Kelli xina kelli funerali, imma ma mhix sens. L-Ewkaristija titlob literalment hija sejħa l-Ewkaristija tal-poplu tas-Assembleja, tal-komunità, tal-poplu ta' Alla miġbur. Għaliex aħna kollha ġew salvati
mhux jiena salvati u xli, aħna salvati flimkien. U din is-sens ta' flimkien l-Ewkaristija tagħtina fuq livell li aħna ma nifhmuha kellha. U ħafna drabi ma nifhmux. Ħloqna reliġjon individwali. My personal Jesus, my personal Savior, personal min. Intu jieħed minn 7.8 biljuni li għandna barra, plus il-biljuni kbar li jeżistu qabilna, plus il-biljuni kbar li jeżistu għalina. We are all in Christ. Kolla maqbudin dan il-mod. U allura tiftijem verament fuq il-level sajt. Biex tiftijem dan ngħid, tajjeb li ngħidu li dik l-Ewkaristika issir komunità żgħira jien ferm il-kappella tkun hija mhux ħażin il-ħadd. Aħna numru żgħir l-iskola li għandna barra. Jiġifieri u avveniment żgħir f'komunità żgħira, imma dik il-komunità tirrappreżenta tiġbor lil kulħadd. Dak li hu vera dan il-ġisem żgħir, il-komunità żgħira li qed tiċċelebra l-Qudiesa, dak li hu vera fil-komunità li qed tiċċelebra l-Qudiesa huwa veru għall-ġisem kollu. Għal kollha li jeżistu aħna il-koll ħaġa waħda, nirrepeti l-frażi, aħna l-koll ħaġa waħda fi Kristu. Aħna l-koll indaqs fid-dinjità, kollha qegħdin nieklu mill-istess ikel divin. U Ġesu se jibqa' jiekol aħna l-medin. M'għandux problem, ma beddilx il-ħsieb tiegħu. Jesus of 2019 mhuwiex differenti minn Jesus tas-sena 33. Ġesu bħalma fis-smienu għadna ħallu jiekol mal-medin. Kienet ir-raġuni għalfejn tant Lut ħadu għafu triq u spiċċa biex nagħtiħu. Għax kien jiġbor il-dawk li kienu tifhuma. Allura kien problema. It-tieni punt illi x'naqsam hija Alla u kun kien l-universali, issa nitkellmu fuq Alla u kun kien u nispiċċaw bejn biex nagħtu kollox flimkien. Branċa ħaġa ħassib diffiċli kien hemm nitkellem fuqha wara. Il-misteru tal-inkarnazzjoni ta' bil-ħolien ta' minn kollox u San Pawlu mod partikolari San Ġwan fil-Vanġelu tiegħu fil-bidu jitkellem fuq din il-logos dan il-verb il-bieħ kien maħluq kollox u għalhekk kien maħluq il-Kristu li huwa differenti minn Ġesu. Għal San Pawlu Ġesu huwa dak li għex ta' 33 sena mitu il-Kristu huwa dak li jeżisti qabel ġie maħluq l-univers. U dak li għadu jiddomina jew fih kollox hemm propju anke issa. Allura jitkellem b'termini fi Kristu. San Pawlu reġa' ċara f'xieni ukoll. Il-misteru tal-inkarnazzjoni, dak li se jgħidu għana, il-misteru tal-inkarnazzjoni ġifieri lil Alla sarajt bajnejna. Dak li ma konniex nafu sarajnieh, rajnieh bissejna bilejna, doqnieh, hekk jitkellem San Mark. Għamil l-esperienza tiegħu. Ġie inkarnat, stajt il-vissu. Stajt nirrata miegħu, stajt il-ħobbu, stajt nagħmlu. Ħanna wkoll stajt nabżogħu din il-ħarka nabżogħu. Għax inkarnat. Imma l-missier tal-inkarnazzjoni issa huwa rebedut u rappreżentat l-Ewkaristija. Fi għandna realtà materjali fil-forma tal-ħobs u l-bita tal-Ewkaristija. Għandna realtà materjali mhux iktar ġisem bħal tagħna ma tinix magħna, imma fil-ħobs u l-bit. Bħala l-post, sbagħ nifhem jew iktar faċli ngħid, bħala il-post fejn Alla jinħeba u Alla jirrevela lilu nnifsu. U għal-post, l-Ewkaristija għal-post fejn Alla jinħeba jew il-materja l-ġebna birabba ma l-ġebna. Alla
dik il-ġerra, diffiċli ma mhux li għadha nħassbu x'kien imma Alla post wieħed jinħebaw fl-istess jirrevela lilu nnifsu. Diffiċli nagħmel l-esperjenza. Ifakkarna li Alla huwa perfettament moħbi u rrevelat f'din id-dinja li hemmhekk hawnhekk id-dinja konkreta u materjali. Mela din l-esperjenza ta' Kristu f'kollox, Kristu kosmiku, żew kelma termini tużaw spiss tal-aħħar teoloġija. Kristu kosmiku, jaktar sempliċement l-esperjenza ta' Ġesu. Jekk ninnegaw li dak li hu spiritwali jista' jidħol ukoll dak li hu materjali, allura għandna problema li x'dan huwa eżattament jiena kammen u inti spiritu, ġisem u ruħ, inti persuna fizika imma persuna wkoll spiritwali. Aħna kompletament spiritwali u kompletament umani. Aħna l-bnedmin. Fl-istess post jena, probabli għandna bżonn niltaqgħu ma' rikarnazzjoni fokata biex nifhmu għalih. Biex nifhem eżattament dak li qed ngħid. Probabli għandna bżonn nifukaw x'imkien biex nifhmu aħjar. F'din l-ostra, f'din il-preżenza. Post wieħed partikolari. Biex nifhmu dak li qed nipprova ngħid, mhux faċli dak li qed ngħid illum urrejna u naqra ċassat insomma. Biex nifhmu dak li qed ngħid, fir-realtà għandna bżonn l-ewwel nifukaw f'post wieħed b'mod magħqu ħafna jtrid biex imbagħad niltaqgħu miegħu kull kien. Imma biex qed tibda minn hawnhekk. Dak li hu vera f'post wieħed, Ġesu jgħid ma' spjatu wasluki. Dak li hu vera f'dan il-post, post wieħed fl-Ewkaristija, fil-Ostika, isir vera kull kien. Anke fik. Anke fina. U biex nifhmu dan, ser jiġu battikata, dinja battikata, kif jgħid battikata kbira biex jitqasem Ġesu. Meta beda Ġesu f'San Ġwan jitkellem ngħidu, jekk ma tkunx ġismi, u ma tixrobx demmi, ma jkollkomx il-ħajja fikom, u dawk qed jitkellmu ġifieri u ħarġu xi ieħor. Kif u kulħadd għal-hemm, dikinhar, ħafna għal-hemm, u ġew l-apostoli jgħidu ma'allem, qed titilqu. Bidel il-diskors, biex tidru l-għal. Għax din il-verità li ġi Ġesu fuq dan il-livell. Ir-relazzjoni tagħna mad-divin normalment tibda dal-mod. Ġesu sakramentali. Tibda b'dan mod speċifiku, mod konkret, kważi skandlu ma niklifnija fil-mentalità tagħna. Imbagħad dak li nifhmu hawn ikunu nistgħu niġġeneralizzaw minn hemm u nagħmlu proċess tiegħek għall-ħajja tagħna kollha, għal dak kollu li jeżisti. Iftakru fil-katekismu konna nistaqsu ġejjin. Fil-katekismu konna nistaqsu fejn huwa Alla li qed naraw is-soċjetà tagħna Trina. Fejn huwa Alla? Qed tirrispondu hawnhekk. Alla jinsab kullu kien, eċċetera, għandi sema fl-art kullu kien. Alla jinsab kullu kien. Inni fuq dik il-kajsa dik ir-risposta. Fejn jew Alla? Alla jinsab kullu kien. Il-milja tat-talb għaliex tifhem. Il-milja tat-talb huwa dan. Mux li l-għadana u jgħu fejjabni, u jgħu solvi il-problema. Ta' kħarra tfallu maċħaġi, ta' kħarġaġi s-kemmi ġo solvi il-problemi. Ma' se tfalli, għada fi jesisti. Għanċi bis, xolti għadu ta' u jgħu kolla il-problemi, għalla ma jġiġi ġo solvi il-problemi, għalla jġiġi xajka kimi għad il-problema, jini għanteja, jgħu nimxu għafrimkien, għax din
fija se tara l-qawmien. Għax kif di l-istorja se tara daw il-mod li se trasformak. U allura m'intix hemmhekk biex isolvu problema, le. Imma Alla jinsab hemm biex jidħol fl-istorja tagħna u jimxi magħna. Alla il-mirja tat-talb huwa fil-fatt li jiena nafda li Alla huwa hemm konstantament. Għalli biss jitlob, jitlobx għal affarijiet oħrajn. Jieqaf jitlob bla sens. Jieqaf labna fit-talb. Uża ftit kliem, jew tuża xejn kliem. U idħol fil-preżenza ta' Alla u kuljum, għax tagħmilha kuljum, u mhux tagħmilha darba u sena oħra le, u sentejn oħra tagħmilha biċċa. Tagħmilha kuljum u kuljum titgħallem taftaħ. Kuljum titgħallem taftaħ. Dan huwa l-iskop tal-Alla. Jien nasab biex nafda li hu dejjem hemm miegħi bil-ħin kollu. Ma nistgħux ma nkunux fil-preżenza ta' Alla, ma nistgħux. Salmu 139, fejn immur? Jgħid tas-salmista. Fis-sema u fil-qiegħ ma nistax naħrab minn Alla bikien. Imur fi amur ma nistax naħrab minn Alla jgħid is-salmista. Alla jew qiegħed f'kollox, jew kellha Alla mhux xejn. Għax kellha mhux xejn Alla mhux xejn. Alla jew qiegħed f'kollox, mhux hawn biss. Alla jew qiegħed f'kollox, jew kellha mhux xejn. Inkella ma nagħmlux esperjenza tiegħu. Il-ħoss u l-vita Eukaristiku jiġbor dan din ir-realtà tal-preżenza b'mod speċjali, f'post twielet. U għandna nibdew minn hawn, imma ma nifhmux hekk. Hawn ħafna nies, ħafna minnha reliġjużi, sorijiet, ma fhem biex nitlob irtix bil-forza hawn. M'hawnx mod ieħor kif nitlob. M'hemmx mod ieħor kif esperjenza preżenza tagħna. M'hemmx mod ieħor kif niltaqa' ma' Alla u nirrelata miegħu. F'dan l-Ewkaristija rridu nitalbu, qed nitilbu minn hawn ma taħrabx. L-Ewkaristija rridu nitalbu bil-mod jinċedu għal preżenza ta' Alla f'dan il-post. Ħaġa waħda, f'mument wieħed, f'post wieħed, fukat. L-Assis, dan il-komġiġa għal darba, l-Assis jaqat l-ostja qabel ma nitqarbu u jorina kulħadd. Bejdenna dan Alla, ħarsu lejn. Dan il-ħalq ta' Alla, San Ġwan kienet fonta lejn Ġesu jgħidu għamlu l-ħalq ta' Alla. U dawn il-kosta tiegħu biex tiegħu nibadġew biex ta' Ġesu. Daw il-fukat tagħhom, b'għax jifukaw fuq Ġwanni bil-Battista. Għawanda bil-ħarsu lejn Ġesu. Dak huwa l-iskop ta' dan il-ħaluf ta' Alla. U waqt li Assis iżomm l-ostja jgħidilna araw hawn il-preżenza, araw hawn. Hemm hawn. Għamma ħana jien issa nagħmel magħhom hawnhekk. Dan li qed isir. Il-preżenza ta' Alla araw hawn. Hemm hawn. Ifhmu hawn. Għafdaw hawn. Imma tefux hawn. Hemm ħafna li jgħidu li hemm di l-preżenza fl-Ewkaristija, il-preżenza ta' Alla fl-Ewkaristija. Imma bad ma jafux barra l-kbir. Bad jgħafem barra l-kbir ma jeżistix kważi Alla. Nħobb issemmi il-gram tal-futbol, il-gram tal-logħba, xinat, il-kliem, eccetera. Alla huwa hawn, tiqafx hawn, il-preżenza tansal biex tara ma' kull imkien. Dan il-punt prinċipali. Insomma ma jafux li ma nafux aħna telefona ma kollox. Ma nafux nirrikonoxxu il-preżenza ta' Alla nirrikonoxxuha
meta noħorġu barra, meta niltaqgħu ma' nies għansenni xi ħaġa xi affarijiet, ma' nies li mhumiex ta' reliġjon tagħna. M'għandix kapaċi narawha il-preżenza ta' Alla f'razza differenti minn tiegħi. M'għandi problema nara l-preżenza ta' Alla f'xi ħadd li għandu orjentazzjoni sesswali differenti. Xi ħadd li huwa ta' nazzjoni, kulur differenti. Ma jafdawx, u aħna ma nafdawx, għawnek tibda bħala oħrajn ma jħajħoġġi fuqna, aħna ma nafdawx l-kulħadd, ma nafdawx kull persuna i maħluqa fuq ix-xbija ta' Alla. Għandi problema nafda nara x-xbija ta' Alla f'xi ħadd li nara f'xi ħadd li ma nafdaqx miegħu, f'xi ħadd li hija nistmel. Xaħat li huwa differenti minni. U mhux qed nifhem dak li qed jara iktar differenti minni. Mela kont ir-Rwanda fis-sajf, waqt la fejn konna nitfu bija kont semmuha biet ir-riħa nara. Differenti ħafna minn tagħna. U tinten għalija, tinten ħafna. Sakemm nisemmiha Rwanda ma qabel nitqajt xi ħadd ħabib tiegħi iswed. U ma għandix nsa jużaw il-kelma ta' x-razzizmu tużaw kelma hekk. Li l-għalli għandkom għara intom għalli ta' festival jiena nara minn dawn l-għajnejn biss. Dik il-problema tiegħi. Jien kapaċi nara dawn l-għajnejn. Dawn l-għajnejn ta' laqqas ma nara l-għajnejn xi ħadd skur, ħaġġar, xi ħadd differenti, xi ħadd ta' kultura differenti, eccetera, eccetera, eccetera. Jiġifieri ikkallna problema li dak li naraw hawnhekk ma naħdx naraw hemmhekk għandna problema. Dak li naraw fl-Ostja, nirrepeti għax hemm recording, biex qed jirfu x'qed nagħmel. Dak li nagħmel li narah fl-Ostja, il-kwini biex narah fik. Għandi ma bħiex, nagħmlu mixja għalfejn nirrelata ma' Ġesu Ewkaristu. Għadni għaqqas biss bdejt niċċaqlaq fuq dan il-livell. Ġesu ħafna ħin fil-Ministeru tiegħu, ħafna ħin fil-Ministeru tiegħu f'dak it-tliet snin li nafu bihom jipprova li Alla mhux hawn, li Alla mhux hemm, tadwar Alla fit-tempju jew fuq il-muntanja, Amerikana, ħafna ħin jiskrivi li Alla mhux hawn, ta' ħafna affarijiet li jagħmel Alla ma m'għamilhomx fit-tempju waqt is-sinagogi. Ħafna affarijiet bejjem mara ma kienx jittekelli fil-post. Ara dipendu bismi tal-post biex innaqsu, biex inżewġu, għazbix nagħmlu, biex nagħmlu dak is-business tal-għamlet jiena bija ma jistax nagħmel fil-kappella matul is-sena. Għandna post partikolari tkun bażilika, tkun parroċċa hemmhekk iva ma dil-koppel. Jiġifieri Alla ħafna ħin biex jipprovi jistiskrivi u jgħidilna li mhux qiegħed hawn jew qiegħed hemm. Alla kien kapaċi jara l-Alla kull imkien dan is-sabbi ta' Ġesu. U jfixkel in-nies. Ħafna mill-misteri tiegħu jiena ngħidilkom ma jagħmilx is-sinagoga fit-tempju, ma jagħmilha barra. Ħafna mill-misteri tiegħu jagħmilha barra mill-Iżrael. Ġesu Tiru Sidon, ma tmurx Tiru Sidon isem Ġesu, dak pagani. Ħafna mill-mirakli Ġesu għamilhom barra mill-Iżrael. Ħaġa inkredibbli għal-mentalità Judija, imma Ġesu kien kapaċi jara l-Alla kull imkien. Kien kapaċi jara l-Alla f'kulħadd, anke fil-midinbin, anke fl-Ewwa. Kemm jien kapaċi nara? Anke f'dawk li fallew, f'dawk li huma barranin differenti. Normalment nies fil-bidu tal-mixja spirituali
mhumiex lesti għal li għad jiena fl-30. Tfixkiltu ħafna u għadajdu ma ħadna xejn u ma nafx tibżax. Il-mixja tiegħek għalba għal ħafna xtifu għaw nies li għandhom fuq is-60 sena 70 u għaw fuq għaw żgħażagħ li għadhom żgħar ta' 20 sena jew inqas. Ġifieri aħna kif mixja ħafna nies fil-mixja fil-bidu tal-mixja spiritwali mhumiex lesti għal dak. Li ħrajtu li nispiċċa bih għali Alla huwa ħafna paċenzjuż miegħek. U se jistenni. U ħafna paċenzjuż sakemm aħna nirnexxielna naraw sakemm għajnejna jinfetħu u naraw jinfetħu. Sakemm għajnejna jinfetħu u naraw. Ma narawx dan nies. Imma naraw dak ukoll u dak il-mara u ħafna meta inti jirnexxielek tagħmel dan, int tibda ssir nisrani. Il-nisrani mhux dak li ma jmexx ġnud. Il-nisrani mhux dak li jgħid komandamenti. Il-nisrani dak li għandu l-istess viżjoni ta' Ġesu, mentalità ta' Ġesu. Dak li għandu nisrani li ħafna faċċa musulman forse lei naf jien jagħmel musulman. Hija ħafna affarijiet li jagħmel buddista. Ma naf. U ma dak li jagħmel kafir. Imma dak li jagħmelni vera jagħmelni kristjan huwa li għandi l-mentalità, il-viżjoni, il-ħsieb ta' Ġesu Kristu. Hija m'iniex nisrani. U dak li tkellimna tal-taqdiem huwa viżjoni kompletament ġdida li hu ġiet jippreżenta lilna il-preżenza partikolari li twassalna biex narawha u mmorru lilha. Darba nislimilna l-mulej, darba tmedek il-mulej, dan il-mulej għandu paċenzja miegħek, jimxi miegħek bil-kalma u paċenzja kollha. Mulej jingrazzjaw tal-mod kif tsamma ta' ħsibiet taqal forsi. Imma ħsibiet il-lilna jibidluna, jitrasformawna, jiftħu l-viżjoni tagħna, l-orjentazzjoni tagħna, il-ferma tagħna, jiċċawaraw il-mod kif għajnejna jaraw. Ineħħu d-dalma bil-lajn tagħna biex ma nibqgħux naraw biss b'mod limitat ħafna. Imma nkunu kapaċi naraw viżjoni ħafna akbar li hija viżjoni tiegħek stess. U ngħidlek tbarek. U timxi magħna bil-paċenzja fl-istorja tal-ewwel. Ibarek